min-naħa tagħna bħala wkoll awtoritajiet tas-saħħa wkoll naraw li l-iskola tibqa' għaddejja wkoll bil-mezzi ta' mitigazzjoni li aħna dejjem ħeġġiġna u li dejjem qegħdin hemmhekk fil-post. Allura hemmhekk aħna wkoll nkun nistgħu naraw li t-tfal ikunu qegħdin ikomplu bl-iskola tagħhom propju bil-mezzi ta' mitigazzjoni u dejjem aħna nkunu dejjem qegħdin hemmhekk insegwu s-sitwazzjoni u dejjem innaqsu r-riskju għall-iskejjel u tfal kollha. Importanti wkoll li niftakru li meta aħna naraw in-numru ta' każijiet li konna fil-komunità, tara xejra li hija importanti ħafna li tara meta inti jkollok l-iskola għaddejja, dan ikunu qegħdin jikkontribwixxu wkoll għal dak li aħna ngħidu nuqqas propju ta' każijiet fil-komunità minħabba li inti il-behavior tan-nies meta u l-familji meta jkollok it-tfal li jkunu qegħdin fl-iskola huma hemmhekk ikunu qed jikkontribwixxu wkoll li ma jkollokx daqshekk social events u dan kollu. Allura l-iskejjel propju bil-mezzi ta' mitigazzjoni li kellhom fil-post u li għad għandhom ħajkunu qegħdin kontribwixxu wkoll propju għal kontroll tal din il-pandemija.